Id-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin u Turiżmu Ian Burch ħabbar li l-Gvern se jkompli jagħti opportunitajiet ta' studju lill-istudenti minn pajjiżi li qed jiżviluppaw u dawk milquta mill-gwerer. Din il-ġimgħa Deputat Prim Ministru żar l-Università ta' Malta u l-Akkademja Mediterranja għall-istudji diplomatiċi sabiex jiltaqa' mal-istudenti internazzjonali li bħalissa qed jibbenefikaw minn dan l-istudju. Dan l-investiment li jinkludi boros ta' studji ta' livell dottorat u masters jilħaq l-ammont ta' 265,000 euro. Ir-rettur tal-Università ta' Malta l-Professur Alfred J. Vella flimkien ma' numru ta' akademiċi laqgħu lill-Ministru Ian Burch fl-Università ta' Malta għal laqgħat ma' studenti minn bosta pajjiż minn barra xtutna bħall-Etjopja, il-Libja u l-Palestina. L-istudenti tkellmu dwar l-esperjenzi akademiċi u l-aspirazzjonijiet tagħhom fl-laqgħat ta' dialogu miftuħ. Id-Deputat Prim Ministru nota li din is-sena akademika rat l-ogħla ammont ta' borros ta' studju li ġew offrutu mill-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Turiżmu. Dan fil-waqt li se jkompli jiżdied fis-snin li ġejjin. Il-Gvern Malti se jkompli jinvesti f'dawn l-scholarships illi fl-aħħar mill-aħħar jispiċċaw indirettament l-aħjar ambaxxaturi ta' Malta u jispjegaw madwar id-dinja x'inhi l-politika il-politika illi tibni il-bridges u mhux favur konflitti jew gwerer.